Fi stqarrija l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika għamilha ċara li s-somma ta' €450,000 li ġiet allokata lilu fil-budget għas-sena d-dieħla hija l-ammont sieħ li talab il-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika u xejn inqas. Din l-istqarrija mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika ħarġet wara li fi stqarrijiet separati l-Aqda Repubblika ikkundannat dik li sejħitilha id-deċiżjoni tal-Gvern li jnaqqas il-fond lill-Kummissarju għall-Istandards filwaqt li l-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi tal-Knisja esprimiet tħassib dwar din l-istess allegazzjoni li jista' jirriżulta li hija waħda infondata wara li ħarġu il-fatti u l-figuri mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika nnifsu. L-Uffiċċju tal-Kummissjoni għall-Istandards għamilha ċara li mhux qed jantiċipa tnaqqis fl-attivitajiet tiegħu u qed jantiċipa li se jonfoq aktar minn dan l-ammont allokat lilu fil-budget għas-sena d-dieħla. Għal dan il-għan l-Uffiċċju biħsiebu juża fondi li huma ma nefaqx fis-snin ta' qabel. L-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Istandards spjega li tul is-snin akkumula bilanċ ta' fondi mhux użati fosthom għax is-sena l-oħra mill-budget il-Gvern attwalment taħ aktar flus milli kien talab. Dawn il-fondi akkumulati se jintużaw skont il-bżonn biex jiffinanzjaw l-attivitajiet tal-Uffiċċju is-sena d-dieħla.